Il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar li fuq il-mejda n-negozjati mal-Union tal-Allema l-MUT dwar il-ftehim settorjali għall-Allema tal-Imkast hemm somma li tisbu aktar minn dik li kienet offruta diġà inizjalment, jiġifieri dik li kienet tammonta għal 35 miljun euro. Dan tħabbar waqt intervista fuq il-programm Popolin fuq ix-Xandir Nazzjonali feluq it-3 snin mill-akbar rebħa elettorali tal-Partit Laburista. Stanajt u nistanat jaħbar ukoll li f'daw l-aħħar sigħat komplew jintensifikaw it-taħdidiet u jidher li verament Vjem ċaqliqa biex tissolva. Jiġifieri tinsif f'Diċembru l-għadda kont ħabbart li żidiet ta' dan il-ftehim kollettiv kienu ħajammontaw għal somma qawwija ħafna ta' 35 miljun li nista' ngħid poġġejna fuq il-mejda sew iżjed minn dik is-somma. Il-Prim Ministru spjega kif għaddejjin ukoll taħdidiet biex ikun hemm l-espansjoni tal-Convention Center f'Taqali, hekk kif dik li hemm preżentament mhux biżżejjed biex jilqa' għal kopor ta' avvenimenti li qed jiġu f'pajjiżna. Fl-istess programm u f'aktar żviluppi importanti għal pajjiż, il-Prim Ministru wkoll serraħ ras id-dilettanti għat-tliela tal-karozzi u l-muturi li l-proġett tat trakka se jibqa' f'postu. Dr. Abela tenna li hemm il-fondi allokati biex dan jitwettaq u x-xogħol għaddej u se jibqa' għaddej. Ma dan il-Prim Ministru tkellem dwar teħid ta' deċiżjonijiet kruċjali fosthom dik meħuda fl-ewwel mittjum ta' Gvern ġdid fejn daħlet ir-riforma fil-liġi tal-IVF biex aktar persuni jsiru ġenituri f'pajjiżna stess. It-tisħiħ ta' Children's Allowance fost diversi inizjattivi ma dik kienet miżura li wedna tant u fl-ewwel 3 budgets tal-leġislatura diġà ċedejna dak li wedna l-tul leġislatura sħiħa. U hemmhekk għaliex nemmen illi il-valur tagħna taħabbat fil-post it-tajjeb, fis-sens li qed ngħinu il-tant ġenituri illi biex trabbi tfal kollha nafu li aħna ġenitur ukoll mhux faċli biex trabbi tfal imma li qed nagħtu tisħiħ tant b'saħħtu ta' Children's Allowance qed nuru wkoll kemm nożżu il-valur tal-familja. Mbagħad għandek inizjattivi oħrajn insemmi l-żieda fil-paga minima. Ġifieri kulħadd temmen li ma nistgħux nagħmlu patt soċjali illi nżidu l-paga minima għal kull sena ta' din il-leġislatura minn dakinhar li firmajna. Għamilniha wkoll. Dan apparti l-inizjattiva Stabilità l-indirizzat fil-laħam il-ħaj li sfida l-inflazzjoni fuq prodotti essenzjali wara li din splodiet fl-aħħar snin b'riżultat tal-gwerra fl-Ukrajna.